Fil-Parlament sar magħruf li fl-istess ħin li kien kostret jirriżenja minn ambaxxatur wara vot ta' sfiduċja fil-Parlament, Richard Kakea Caruana inħatar konsulent tal-Prim Ministru fuq materji relatati mal-Unjoni Ewropea. Fit-tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Joe Mizzi sar magħruf li Kakea Caruana ilu sa mit-13 ta' Lulju li għadda konsulent tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. Fit-tweġiba tiegħu il-Prim Ministru qal li qis li huwa fl-interess nazzjonali li l-Gvern ikompli jagħmel użu minn dawk li sejjaħ bħala l-esperjenza twila u l-ħila ta' Richard Kakea Caruana f'dak li għandu x'jaqsam mal-Unjoni Ewropea. Lorenz Gonzi qal li Kakea Caruana jagħmel dan ix-xogħol fuq bażi part-time u mhux qed jirċievi salarju. Il-Prim Ministru poġġa wkoll fuq il-mejda tal-Kamra kopja ta' ittra datata ta' 26 ta' Settembru maħruġa mill-uffiċċju tiegħu u ffirmata mis-Segretarju Permanenti Prinċipali Godwin Grima. Fl-ittra jintqal li Kakea Caruana għandu jingħata l-appoġġ kollu biex ikun jista' jagħmel xogħlu u għandu jitħallas għall-ispejjeż li jagħmel. Minn din l-ittra sar magħruf ukoll li minkejja l-vot ta' sfiduċja kontra tiegħu fil-Parlament, il-Prim Ministru tal-approvazzjoni biex Kakea Caruana jibqa' jżomm it-titlu ta' ambaxxatur. Fit-tmiem il-ġimgħa Kakea Caruana kien akkumpanja lill-Prim Ministru f'laqgħa li huwa kellu mal-President tal-Kummissjoni Ewropea José Manuel Barroso. Kakea Caruana flimkien Mostingat qed imexxu l-kampanja elettorali tal-Partit Nazzjonalista għall-elezzjoni ġenerali li ġejja fil-waqt li għal snin sħaħ kellu anke post fil-kabinett.